Ir-rata ta' tilqim f'Malta llum ras għal ras hija l-ogħla fid-dinja. Għal dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn f'kollegament telefoniku fuq One Radio is-Sibt filgħodu. Jekk tara ir-rata ta' tilqim ras minn bras, f'Malta hija l-ogħla fid-dinja llum. Iżjed minn tal-Iżrael. Ġifier kemm ilna ngħidu qatt jgħid l-Iżrael l-aħjar pajjiż, Malta llum tlaqqam brata ogħla mill-Iżrael, ogħla mill-Amerika, daqs l-Ingliżi. Ġifieri ġurnata nkunu aħjar minna maħna l-għada nkunu aħjar. Maħna qegħdin nagħtu l-iżjed ammont ta' tilqim ras minn bras fid-dinja. Chris Fearn spjega wkoll kif sa Sibt filgħaxija 30% tal-adulti f'pajjiżna se jkunu ħadu minn tal-inqas l-ewwel doża tal-vaċċin. 30% tal-adulti Maltin ġewwa Malta u għawdex sal-lejla ħajkunu ħadu mill-inqas l-ewwel doża. Xi 12-13% ikunu ħadu t-tieni doża wkoll. Il-Ministru tas-Saħħa spjega kif ir-rata maġla ta' tilqim f'pajjiżna hija waħda miż-żewġ raġunijiet ewlenin li qed wassal għal titjib mhux biss fin-numru ta' infezzjonijiet ġodda f'Malta imma wkoll ta' nies li qed jitlu l-isptar bil-coronavirus. It-tieni raġuni hija l-miżuri f'waqthom li ttieħdu mill-Gvern Malti. Issa l-numri qegħdin madwar 100, issa iż-żmien li nqogħdu l-iżjed attenti u l-iżjed nkunu dixxiplinari. Rridu nissikkaw naqra iżjed, mhux nirrelaxxaw. Id-Deputat Prim Ministru refera l-faċċata tal-Financial Times tas-Sibt li tajt li l-pajjiżi Ewropej qegħdin iwissu li s-sistema tas-saħħa fl-Ewropa qiegħda f'xifer li tikkollassa. Dan kif bħalissa l-Ewropa dejja mill-ar żmien tal-pandemija, partikolarment minħabba l-varjant Ingliż. Il-Ministru tas-Saħħa spjega li f'Malta 4 minn kull 5 każijiet huma mill-varjant Ingliż u għalhekk appella l-kawtela. Imma nota li għall-kuntrarju ta' dak li qed jiġri bħalissa fl-Ewropa, f'Malta in-numri stabilizzaw u bdew niżlin. Għada fil-għodu ħanejdu naqra wkoll kif naħsbu li għandu jiġri biex għal ġranet tal-lej nuqodu naqriżu attenti, ġifieri anke s-sattem sabiħ nevitaw li jkun hemm dawl ħafna nies li joħorġu barra fi gruppi, irridu hemmhekk nissikkaw ħarra żejda. Imma din is-seda tal-aħħar, l-isprint tal-aħħar. Il-vaċċin hija tagħti protezzjoni, qed inlaqmu brata maġla ħafna, dalwaqt nilħuqu dil-empirical herd immunity, sakemm nilħuqha l-aħħar sfort. Il-Ministru tas-Saħħa fakkar kif bħalissa dom qed jintbagħtu l-inviti lil dawk li għandhom aktar minn 60 sena għaliex dan huwa grupp kbir ħafna u allura kellhom jinqasmu f'perjodu itwal mill-gruppi l-oħra.